Il-11 ta' frar il-ġurnata annuali Ewropea dedikata biex titrawem aktar kuxjenza favur in numru uniku tal-emerġenza fl-Unjoni Ewropea il-1.2.2. Waqt li diġi rikonosċu tal-hidma ħabrika ta' daw kolla li servizzi ta' emerġenza. Waqt konferenza tal aħbarijiet minn ministru għall-intern is sigurta u l riformi u l-gwaljanza, Bajrin Kamilleri, u dakka l-edukazzjoni l isport il-żazah il u l-innovazzjoni Kliftin Grima fl iskola primarja tal-Gudja, tħabru numru ta' inizjattivi bilan li jfakru din il-hidma. Prezenti fuq il-post kienem rappresentanti tal-korpi disciplinati bħal pulizija il-protezzjoni ċivili, il-forzi armati u fl-imkien ma' timijiet medici li taw struzzjonijiet li t-falta primarja anke fost uħrajn kif jamlu s-CPR f'kas emergenza fejn persuna jkollha problemi b'alba. Il-ministru Kamilleri għalli minn kważi disajner telefonata ġenwina li daħlu fil-kontroll room tal-1 u 2 sena li għaddit, 77% minnom kienu kazi ta' emergenza medika u ġew indirizzati l-servizz tal-ambulanza tal dipartiment tas-Saħħa minn barrek ma' 12 l-foħra jew Tal-Mija dipartiment tal-Protezzjoni ċivili u aktar minn 8.000 jew 10% kienu indirizzati l pulizija fil-waqt li ftit iżjed minn 200 telefonata kienu jikkonċernaw lil forzi armati biex joffru l meħtieġa. Il-Ministru tenna ħtieġa ta' użu mill-aktar responsabli tan-numru 1.2 għax telefonata bingan jew bċajta tista' anke tfisserħajjed xi ħadd li jkun qed jistenna biex juża s-servizz. Semma wkoll investiment qawwi qed isir biex il-forzi tal-ordni jkollhom lodda ħalli jwieġbu sejħid b'mod iktar effettiv. Fil-fatt kull telefonata

jekk ma jintużax f u jieġi użat mod abużiv, ħatkun għatta fetwa li l li għandu bżon mod ġenwin dak is servizz Minna ħattiju l-Ministru l-Edukazzjoni zaħħaq fuq l-arfin ratat mal-21 u fuq il-xol siwi li jisir minnis li jipprovdu tali servizi ta' emerġenza. Jekk u jetaħares li s-sistema edukattiva ta' għana u importanti li natu esperienzi differenti per mesta programmi differenti. L-tfal ta' esperjenzi li jajnu għom aktar arfin u aktar hiliet li l izvilup seħ propju l per permessa dal-larfin. Relataħt propju mal 112 wantu edin nubru l-dawit mot effettiv, b-mot il-li jiqpa wanka jiftakruħ il-xol siwi il-li jisir minnis li jiprobdu serviz propju marbut madan il-serviz tante essenzjali għal-pajizna.